F'Mejju tas-sena 2008 l-Kabinet kien ħa deċiżjoni li permezz tagħha l-Prim Ministru, l-Ministri u s-Segretarji Parlamentari ilhom minn dak iż-żmien sal-lum jieħdu żieda ta' €500 fil-ġimgħa. Mid-dikjarazzjoni tal-assi li poġġew fil-Parlament fil-ġimgħat li għaddew jirriżulta li fl-2010 biss Lorenz Gonzi flimkien mal-Ministri u s-Segretarji Parlamentari tiegħu iddikjaraw dħul totali ta' €1,340,000. Skont dawn id-dikjarazzjonijiet fl-2010 id-dħul tal-membri tal-Kabinet kien ivarja minn 6 darbiet għal 16 darba iktar għoli mill-paga medja f'pajjiżna. Minn fost il-membri kollha tal-Kabinet kien is-Segretarju Parlamentari Mario De Marco li ddikjara l-ogħla dħul. Fil-fatt De Marco ddikjara li mix-xogħol politiku tiegħu u minn sorsi oħra fl-2010 biss daħħal €217,000. Wara jħimbagħad hemm il-Ministri Carmelo Mifsud Bonnici u Joe Cassar flimkien mas-Segretarju Parlamentari Jason Azzopardi illi ddikjaraw dħul ta' €94,000. Il-Ministri Tonio Borg u Dolores Cristina ddikjaraw dħul ta' €91,000. Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi u l-Ministru Giovanna De Bono iddikjaraw dħul ta' €87,000. Min-naħa l-oħra l-Ministri Austin Gatto Tonio Fenech flimkien mas-Segretarji Parlamentari Mario Gallia u Clyde Puli kollha ddikjaraw dħul ta' bejn 80 u €85,000. Il-Ministru George Policino u s-Segretarju Parlamentari Chris Said iddikjaraw dħul taħt €80,000. Skont l-aħħar Labour Force Survey, il-paga medja f'pajjiżna hija ta' €15,000.